F'ċelebrazzjoni ta' inklużjoni u abiltajiet differenti tħabbru r-rebbieħa tal-Premju Soċjetà Ġusta. Jacob Cachia rebaħ dan il-premju u ġie deskritt bħala sors ta' motivazzjoni u pożittività. Jacob imexxi kafetterija li tara parti mid-dħul imur għall-għaqda mhux governattiva Jacob Survivors Malta li tajn familji li jkunu għaddew minn xi trauma. Li kulħadd jaħares li ħajja b'mod pożittiv u jara li provi jagħmel azzjoni żgħira jew kbira fis-soċjetà biex jikkrea soċjetà iktar aħjar milli għandna issa u milli kellna fil-passat hawn Malta. Il-membru parlamentari Oliver Xikluna ingħata l-premju għall-kisba tul il-ħajja fis-settur tad-diżabilità. Għalkemm ma taħdimx biex tieħu award, però xorta tapprezza dak il-ġest u fl-istess ħin tik iżjed enerġija biex tkompli taħdem f'dan il-qasam u fuq sma varji oħrajn. In-nursery taż-żgħażagħ tal-klabb tal-futbol Zebuċ Rangers ingħatat il-premju Parteċipazzjoni Attiva fl-Isport. Il-coach Darren Xikluna spjega l-ħidma b'risq tfal bl-awtiżmu. Bdejna proġett daqsena u nofs sentejn ilu ma' daw it-tfal ta' l-awtiżmu, ma kellhomx fejn imorru taħriġ u hekk u aħna bdejna minn qalbna nagħmluhom, rajna progress veri fihom daw it-tfal u bqajna dejjem bih. Il-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet persuni b'Diżabilità, l-MFODP, ingħatat il-premju għall-ħidma fit-tisħiħ ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità, filwaqt li l-Grupp Farsons rebaħ il-premju għall-iktar post tax-xogħol inklusiv. F'messaġġ virtwali il-President ta' Malta George Vella saħaq li huwa obbligu tagħna lkoll li naraw li jitwarrab kull xkiel li jista' ma jħallix persuna b'diżabilità tħossa li tifforma parti mis-soċjetà. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Giulia Farrugia Portelli, iddedikat din iċ-ċelebrazzjoni lill-eluf ta' ħaddiema li ta' kuljum fis-silenzju jaħdmu b'tantuża u mħabba ma' persuni b'diżabilità. Din kienet ċelebrazzjoni li iffukat fuq il-kelma inklużjoni, mhux fuq id-diżabilità tal-persuna imma fuq l-abiltajiet differenti illi kienu kapaċi juru fit-12 xahar illi għadda. L-inklużjoni fuq il-post tax-xogħol, fl-isports, fl-arti u l-kultura. U dak li jagħmilna bħala Maltin, kif bħala soċjetà verament aħna niddistingwu ruħna fejn għandu x'jaqsam l-inklużjoni.